Triumph Complete reagixxi għad-domanda enormi mad-dinja kollha għall-muturi b'styling retro imma mekkaniżmu sewqan modern. U kabret ir-range tal-Bonneville tagħha fil-fatt. Hawnhekk illum ħanippruvaw l-entry level, l-Street Twin. Intenzjonat prinċipalment għal dawk in-nies li jixtiequ jagħmlu l-ewwel pass għal ġod-dinja tal-muturi kbar. Bħala styling kif taraw huwa retro, nadif, elegant immens, bis-sumbat għandu l-potenza 900cc u ħafna features biex jagħmluh faċli biex tużah. Meta saquh l-ewwel grupp ta' ġurnalisti Triumph ma qaltilhomx x'power għandu u meta saqsit kulħadd immaġina li fih viċin il-100 brake horsepower. Fil-verità fih 50 brake horsepower imma 80 newton meters ta' torque li jsiru available at 3800 revs. Allura inti jagħtik impressjoni li għandu ferm iktar potenza milli fil-fatt għandu u jagħtik pjaċir immens fis-sewqan għax inti il-power tħossu u tiegħek meta għandek bżonnu. Apparti minn hekk, meta nħarsu lej il-piece, id-dry weight tiegħu mingħajr fuel u żejt huwa biss 198 kg. Ħafif rixa, tgħin ħafna fil-handling u fil-kontroll tiegħu. Apparti minn hekk tikkontribwixxi għal fattur li Triumph tikklejmja li suppost jagħtik xi 75 mil bil-gallun. Il-Magna Parallel Twin hija l-ewwel waħda użata f'Bonneville li hija liquid cooled. Allura kellhom fost affarijiet oħra jinkludu għall-ewwel darba radiator biss irnexxielhom xorta jżommu dak il-styling klassiku li jikkumplimenta l-bqija tal-mutur. Irrispettivament mid-dera, Triumph xorta tuża l-aktar teknoloġija avvanzati anke fejn jidħol safety. U l-Street Twin jiġi bl-ABS bħala standard ħalli jekk inti trid taħta fil-brake mhux ħatillokjalek ir-rota u tevita xi waqa u għandu wkoll traction control li jekk taċċelera u hemm iż-żliq il-magna titlef il-power ma tispinjax ir-rota u l-istess inti ma taqax. Benefiċċju ieħor li joffri l-Street Twin huwa li jiġi b'slipper clutch. Ftitilu konna sqallija u r-realizzajt dan xi jfisser. Kont fuq mutur ieħor, konna fix-xita, mit-tielet gear inżilt ta' tieni gear u ħsadt il-klatx u llokjatli r-rota ta' wara, fil-fatt għal naqra ma waqgħix. Bl-slipper clutch dan ma jiġrix. Fost il-mutur li konna nippruvaw sqallija kellna proprju dan l-Street Twin. Mhux il-mutur ideali għal xi vjaġġ twil overland sakemm ma tarmaħx bil-protezzjoni, biss aħna l-intenzjoni kienet li nippruvawlu il-power u l-handling u nista' nassigurakom li ma ddispjaċinix. Fatturi oħrajn li jagħmluh il-mutur ideali biex wieħed jidħol fid-dinja tal-high CC huma perkażu l-klatx għandek mekkaniżmu biex jagħmel il-klatx pedal vera ħafifa u l-gerijiet huma preċiż immens, allura issib il-ger ideali immedjatament. Il-braking l-istess huwa effiċjenti immens. U anke riding position, għandek upright riding position u kemm jekk tkun qasir jew twil dejjem ħassib pożizzjoni fejn saqajk iserħu kompletament mal-art u meta tellaħħom mhux ħajkunu krepati iż-żejjed. L-Street Twin ħajattira dawk it-tip ta' nies li jħobbu jikkastimizzaw u jippersonalizzaw il-mutur tagħhom u diġà għandha lista ta' 150 aċċessorju biex wieħed jista' jagħmel dan. Għandek ukoll kits bħalissa invoga l-scrambler u tista' tixtri kit mingħand it-Triumph stess biex dan il-mutur tibdillu l-exhaust u elementi oħra u ġibu jidher bħala scrambler. Bissa apparti li jattira dawk li forsi qatt ma konsidraw mutur ta' ċilindrata kbira qabel, qed jagħmel suċċess enormi ma' dawk li huma mdorrija bil-mutur ikbar, għax għandu ċertu karattru. Kemm il-power, il-handling, il-riding position u anke l-kumdità tiegħu qed jattira anke dawk li huma mdorrijin bil-mutur ikbar. U fil-fatt it-Triumph bħalissa ma tistax tlaħħaq mad-domanda mad-dinja kollha għal dan il-mutur.